mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex nilqukom għal-Lekzjo Divina għat-tielet ħadd fi żmien tar-Randan. Il-lekkzjo fuq il-Vanġelu tal-lum, il-Vanġelu tas-Samaritana ma' ġenb il-Bir ta' Ġakob, sejra titwassal lilna minn Patri Marcello Ghirlando, Franġiskan. Ejjew nidħlu għal din iċ-ċelebrazzjoni billi ninaqdu flimkien ma' dawk li qed imexxu l-kant fis-Santwarju u nkantaw flimkien l-ewwel innu. Il-kelma tiegħek hija fermu lej, il-kelma tiegħek hija fermu lej, il-kelma tiegħek hija fermu lej, il-kelma tiegħek hija għaliex intalina il-ħajja, għaliex intalina l-verità, Turina triq u tama l-umilità għaliex intalina il-ħajja għaliex intalina verità Turina triq l-umilità Il-kelma tiegħek ta' kuraġġ mulej Il-kelma tiegħek ta' kuraġġ mulej Il-kelma tiegħek ta' kuraġġ mulej kelma tiegħek ta' kuraġġ għaliex intalina il-ħajja għaliex intalina l-verità Turina triq u l-umilità għaliex intalina il-ħajja għalina l-verità u l-umilità L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-mulej ma'kom. Nitolbu. Missier Qaddis atina l-grazzja l-lejla nisimgħu il-leħen ta' ibnek il-Aziz li jingħata għalina bħala l-ilma tal-ħajja, bħala l-ilma li jaqtalax. Ħatina d-don tal-Ispirtu tiegħu biex imxebbejn bil-qawwa tal-preżenza tal-Ispirtu inħallu l-kelma tbiddilna fi xbija tiegħu u li miegħek u mal-Ispirtu jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Gloria uti fili Cristo, gloria uti fili Cristo. mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu ġie f'belt tas-Samarija jisimha Sikar.
rib il-biċċa art li Ġakob kien ta' lill-ibnu Ġuseppi, fejn kien hemm ukoll il-bir ta' Ġakob. Kien għall-ħabta sa' 6 siegħa u Ġesu għajjien kif kien bil-mixi għad bil-qiegħda ħdejn il-bir. U ġiet mara mis-Samarija timla l-ilma. Ġesu qalilha, għatini nixrob. Id-dixxipli tiegħu kienu marru l-belt jixtru x'jieklu. Il-mara mis-Samarija qaltlu, kif inti ludi u titlob lili Samaritana biex nagħtik tixrob? Qaltlu hekk għax il-lut ma jitħaltux mas-Samaritani. Ġesu weġiba, kieku kont taf id-don ta' Alla u minnu dak li qiegħed jgħidlek għatini nixrob, kieku int kont titolbu u hu kien jagħtik ilma ħaj. Qaltlu il-mara, Sinjur, mnejn se ġġib l-ilma ħaj jekk anqas biex timla ma għandek u l-bir huwa font. Jaqgħu int aqwa minn missierna Ġakob li tana dan il-bir li minnu xorob u wliedu l-imrieħel tiegħu. Weġiba Ġesu, kull min jixrob minn dan l-ilma jerġa' jagħtih laġġ, imma min jixrob mill-ilma li nagħtih jien qatt iżjed ma jkun bil-għaġġ. L-ilma li nagħtih jien isir fih għajn tal-ilma li jwassal sal-ħajja ta' dejjem. Qaltlu l-mara, għatini dan l-ilma, Sinjur, biex ma jaqbadniex laġġ u anqas ma noqgħod ġejja u sejra hawn nimla l-ilma. Qalilha Ġesu, mur sejjaħ lil żewġek u erġej hawn. Weġbitu l-mara, m'għandix żewġi. Qalilha Ġesu, sewwa qed, m'għandix żewġi. Inti iżżewwiġt 5 darbiet u r-raġel li għandek miegħek bħalissa mhuwiex żewġek, sewwa weġibt. Qaltlu l-mara, int profeta, Sinjur, milli qed nara. Missirietna kienu jaduraw lil Alla fuq din il-muntanja. Immintom tgħidu li l-post fejn wieħed għandu jadura lil Alla jinsab f'Ġerusalemm. Qalilha Ġesu, hemm minni mara, jiġi żmien meta mhux fuq din il-muntanja taduraw lill-Missier anqas f'Ġerusalemm. Intom taduraw lil dak li ma tafux. Aħna naduraw lil dak li nafu għax is-salvazzjoni ġejja mill-Lut. Imma tiġi siegħa, anzi issa hi, meta dawk li tassew jaduraw jibdew jaduraw lill-Missier fl-ispirtu u fil-verità. Għax il-Missier ukoll nies bħal dawn ifittex li jadurawh. Alla huwa spirtu u dawk li jadurawh għandhom jadurawh fl-ispirtu u fil-verità. Qaltlu l-mara, jiena naf li ġej il-Messija, dak li jgħidulu Kristu, meta jiġi hu kollox iħabbrilna. Qalilha Ġesu, jiena hu li qiegħed nitkellem miegħek. Fil-ħin ġew id-dixxiepli tiegħu u staġbu jarawh jitkellem ma' mara, iżda ħadd minnhom ma saqsih xi trid jew għax qiegħed titkellem magħha. Il-mara ħalliet il-ġarra hemmhekk, reġgħet daħlet il-belt u qalet lin-nies, ejjew araw bniedem li qalli kull ma għamilt. Tgħid dan il-Messija? U n-nies ħarġu mill-belt u ġew ħdejh. Sadattant, il-dixxiepli bdew jitolbuh u jgħidulu, Rabbi, kul, iżdu qalilhom, jien għandi ikel x'niekol li intom ma tafux bih. Id-dixxiepli għalhekk bdew jistaqsu lil xulxin, jaqgħu ġie xi ħadd u ġieblu x'jiekol. Qalilhom Ġesu, l-ikel tiegħi u li nagħmel ir-rieda ta' min batni u li nwassal fit-tmiem l-opra tiegħu. Intom ma tgħidux li baqa' 4 xhur oħra għal ħsad, imma araw x'ngħidilkom jien. Erfgħu għajnejkom u ħarsu ftit kif l-għeliq ibjadu għal ħsad. Ġa il-ħassad qiegħed jieħu ħlasu u jiġbor il-frott għal ħajja ta' dejjem biex min jiżra jifraħ hu wkoll bħal min jaħsad. F'dan taraw kemm sewwa jingħad li wieħed jiżra u l-ieħor jaħsad.
Jiem batkom taħstu dak li ma tħabtu xalih intom kienu oħrajn li tħabtu u intom tħaltu flokom biex tgawdu l-frott tat-taħbit tagħhom. Kien hemm ħafna Samaritani minn dik tal-belt li emnu f'Ġesu fuq ix-xhieda li tagħthom dik il-mara meta qaltilhom Alli kull ma għamilt, tant li meta s-Samaritani ġew ħdejh bdew jitolbuh biex jibqa' magħhom u għad hemm jumejn. Imbagħad ħafna oħrajn emnu minħabba kliemu u lill-mara qalula issa mhux għax qedtilna int qegħdin nemmnu, imma għax aħna wkoll smajnieh u sirna nafu li dan tassew hu s-Salvatur tad-dinja. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Għal-mażila tixxena l-ilma għanixijata ilma mil-blat ek tixxena ruħi ġofija għalik tixxena o għalaj ruħi għacċana li o għala ruħi għacċana li tinini xrob minim ħabtek jina mxena li fala bis il-mistri ta' ruħi u jisalvani nitma bis fi u bis il-plata u il-kenti xejn ma jċaqlaqni il-kenti fi ruħi għacċana li o Alla ruħi għacċana li tinini xrob minim ħabtek jina mxena li kemi aziza dartijek o Alla nani ferħana lilla la il-ħaj dani nishtili dani nanfittex li f'darek namar sa kem indum ħaj ruħi għacċana li o Alla ruħi għacċana li tinini xrob minim ħabtek jina mxena li Matul dawn il-ġranet, ovvjament, provajt nżomm dan il-Vanġelu quddiem għajnejja u kontinwament tiġini f'moħħi esperjenza ta' persuna li kienet ħafna għażiża għalija illum qiegħda mal-mulej, għalmenu dik hija t-tama tiegħi. Ħabiba ta' meta konna tfal, konna ħafna close ta' xulxin, jien tħalt patri u hi f'ċertu mument tal-ħajja tagħha bdiet tfittex li tagħmel esperjenza spiritwali aktar profonda. Ngħidu straight, kienet nisranija ma forsi nisranija bħalma aħna ħafna xi ftit superfiċjali. Mara li sifret l-Indja daret diversi gurus, tafu x'inhuma gurus, dawn il-persuni li jippretendu li huma xi għajn ta' spiritwalità vera.
marret it-Tajlandja, marret Hong Kong, għamlet snin twal mill-ħajja tagħha, anki għax setet, ovvjament, illi tfittex dik l-esperjenza spiritwali. Għaċċana illi tifhem li l-annifisa, għaċċana biex tifhem ir-rwol tagħha fid-dinja tagħha. Wara dawn l-esperjenzi kollha, fejn baqet biex ngħidlek ħalqa xott minkejja snin twal. Qed nitkellem minn 8-9 snin ta' tfittxija. Darba fett li la tiftaħ il-Vanġelu u hi kienet irrakkuntatli illi rat silta tal-Vanġelu, jekk min issejjer żball, is-silta tas-Samaritani tajjed fetħet il-Bibja għad-doċċ mingħajr ebda ħsieb li taqra xi silta partikulari. U rrakkontatli illi f'dak il-mument il-ferħ li ħasset fil-qalb tagħha qatt ma għamlet esperjenza tiegħu. U għall-grazzja tal-Alla l-Ispiritu Santu jaħdem verament b'sempliċità kbira jekk nagħtu kasu. L-Ispiritu Santu messila qalba u reġgħet lura għall-Kristjaneżmu qalba kollha. Għexet snin mhux ħażin ta' ħajjitha sakemm mardet u mietet, sfortunatament, propju mimlija bil-ferħ ta' Ġesu. Ovvjament dawn it-tfittxijiet, dan l-aċċ għal sens fil-ħajja, dan l-aċċ għal spiritwalità mhux dejjem ikollhom happy ending kif ngħidu bl-Ingliż, għalmenu jien bħala saċerdot ġieli kelli persuni li jagħmlu dawn l-esperjenzi f'pajjiżi mbeda b'mod partikolari fl-Indja. U min ġie lura anki tilef rasu fil-veru sens tal-kelma. Imma apparti l-esperjenza, semmejta għaliex kull darba li nasal quddiem is-Samaritana li titkellem ma' Ġesu, ma' dan Ġesu li wiegħed ilma li jagħti l-ħajja, ilma li jagħti l-għaġġ, ilma li jsir għajn li jwassal sal-ħajja ta' dejjem inġib quddiem għajnejja l-għaġġ li kull wieħed u waħda minna għandna għal Alla. Forsi jħud minna m'għandniex il-kuraġġ ngħidu illi dan l-għaġġ huwa għal Alla, ma fil-verità hekk illa li il-bniedem mhuwiex materja biss, mhuwiex ġisem biss, hemm dik ir-realtà spiritwali fih illi jekk jagħti kasa l-bniedem verament isir għaċċan, anzi jista' jagħmel tiegħu dan is-sam sabiħ li għadna kemm kantajna, ruħi għaċċana għalik o Alla, ruħi għaċċana għalik o Alla. Imma ħandi tfgħu il-ħarsa tagħna fuq il-Vanġelu. Jien qbad ftit temi li nixtieq naqsam magħkom qishom biċċiet tal-jigsaw puzzle tal-Vanġelu li mbagħad kunu tistgħu taqduhom flimkien, inkunu nistgħu naqduhom flimkien biex nifhmu xi ftit aktar, mhux se ngħid għal kollox, ma biex nifhmu xi ftit aktar il-ġmiel ta' dan il-Vanġelu li jagħtina San Ġwan. L-ewwel nett il-post Ġesu kien fis-Samarija. Uħud minnkom li ġejtu pellegrinaġġ magħna s-sena l-oħra tafu li għalaqna l-pellegrinaġġ billi waqafna mal-bir ta' Ġakob fis-Samarija. Tgħid ngħidilhom xikla kienna wara ma Kenna x-xorti nieqfu propju fil-Knisja Griega Ortodossa fejn hemm il-bir ta' Ġakob. Ġesu jgħaddi mis-Samarija u intom tafu illi anki dal-Vanġelu jfakkarna illi kien hemm animosità
bejn is-Samaritani u l-Lut. Anzi, jiena ngħid kien hemm animosità ta' 400 sena. Kieku bl-Ingliż ngħidu it was still festering u għada teżisti sal-ġurnata tal-lum għaliex għad hemm grupp ta' nies li jgħixu fl-art imqazza illi jsejħu lilhom infushom jew iqisu lilhom infushom dixxendenti tas-Samaritani. Probabilment tafu min kienu s-Samaritani. Kienu l-fdal tal-10 tribujiet ta' Iżrael, dawk li kienu ħadu il-parti tat-tramuntana tal-art imqazza. Wara s-saltna ta' Salamon, għal min forsi m'għandux xi ftit background storiku. Is-saltna tal-poplu l-magħżul inqasmet fi 2. Is-saltna t'isfel, msejħa s-saltna ta' Ġuda, prattikament żewġ tribujiet, it-tribu ta' Ġuda u t-tribu ta' Benjamin, u s-saltna ta' fuq li kienet issejjaħ is-saltna ta' Iżrael, prattikament l-10 tribujiet l-oħra. Sfortunatament, fis-sena 722 is-saltna ta' fuq spiċċat fix-xejn. Ħafna min-nies tagħha ittieħdu fl-eżilju, iżżewġu lil barranin, mixed marriages, allura x'inġew lura fiż-żona illum imsejħa, anki llum imsejħa s-Samarija, il-Lut tan-nofsinhar kienu jqisuhom bħala pagani, anzi, kienu jistmerruhom fil-veru sens tal-kelma. Ir-rabbini ta' żmien Ġesu, ħan niftakar f'wieħed kien jgħid aħjar tiekol mal-klieb milli tiekol mas-Samaritani. Immaġinaw l-animosità li kien hemm, terġgħu tgħid anke għal raġunijiet reliġjużi. Il għaliex, pereżempju, jekk niftakar sew, il-ktieb ta' Neħemija ifakkarna li s-Samaritani bis-saħħa ta' Manasse anki huma bnew tempju fuq l-Olja Garizim, għalhekk imbagħad u xekk id-diskussjoni reliġjuża illi s-Samaritana taqla ma' Ġesu fuq fejn għandna inqimu lill-Alla. Anki fl-istess Vanġelu ta' San Ġwan, Ġesu jiġi majjar Samaritan, jiġifieri li inti ssejjaħ lil xi ħadd Samaritan, qed tistmerru propju qed ittieħ titlu negattiv. Dan kellu konsegwenzi prattiċi. Meta kienu jivvjaġġaw mill-Galilija għall-Ludija jew viċe versa, ovvjament il-maġġoranza tal-Lut kienu jippreferu jeħduha bid-dawra, ma jgħaddux mis-Samarija, imma jinżlu fil-wiet tal-Ġordan, pereżempju titlaq mid-żona tal-Galilija, mit-tramuntana tinżel fil-wiet tal-Ġordan u mbagħad titla' minn Ġeriko għal Ġerusalem biex tevita li tiltaqa' mas-Samaritani. Ġesu ma kellux din il-problema. Anzi, pereżempju fil-Vanġelu skont San Luqa nafu illi ġieli għadda mis-Samarija u kemm mument preċiż li ma laqgħux, tant li ġagbu Ġwanni sħan qalulu mulej tix insejħu n-nar mis-sama ħajeqridhom. Araw l-antipatija, l-animosità kemm toħroġ. Ġesu ovvjament ma kellux din il-problema. Meta mbagħad jiġi biex jgħallem, Vanġelu skont San Luqa, jagħtina pereżempju, diġà semmejta, il-parabola tas-Samaritan it-tajjeb. F'dal Vanġelu San Ġwan huwa importanti għalih li qiegħed lil Ġesu fil-qalba tas-Samarija. Aktar il-qudiem ftit qabel il-Passjoni tiftakru għal profezija hekk isejħilha San Ġwan tal-Qassis il-Kbir, aħjar imut
bniedem wieħed għal poplu milli ibati l-poplu sħiħ. Ma San Ġwan jikkummenta għax Ġesu mhux biss kellu jmut għal poplu tiegħu, imma kellu jmut għal bnedmin kollha. U propju din il-preżenza ta' Ġesu fis-Samarija, dan id-dialogu li Ġesu jagħmel ma' mara Samaritana huwa diġà sinjal tal-fidwa li kellu joffri mhux biss lill-poplu l-magħżul, imma lis-Samaritani, lill-pagani, anzi lill-bnedmin kollha li brida tajba kellhom jilqgħu il-Vanġelu, kellhom jilqgħu l-aħbar it-tajba. Din biċċa mill-jigsaw puzzle. Biċċa oħra tista' tkun il-ħin li Ġesu jieqaf għajjien bil-qiegħda mal-bir ta' Ġakob. Dan kien bir famuż il għaliex ovvjament kien bir marbut mal-patriarka Ġakob li skont anki l-Vanġelu tal-lum Ġakob kien taħ lil Giuseppi u allura baqa importanti ħafna storikament u fuq livell reliġjuż ukoll. Tinsewx illi mhux bogħod ħafna il-lut għadhom iqimu il-qabar fejn tqiegħdu l-Adam ta' Giuseppi, imma parti dan. Anki l-ħin huwa importanti għal San Ġwan. Tafu li San Ġwan kull dettall mhuwiex għal xejn. Jista' jkun dettall storiku, veru, imma li San Ġwan ovvjament jaqra fih xi ħaġa aktar profonda. Kienet l-aktar sija mdawla tal-ġurnata barra jekk kien hemm ix-xemx l-aktar sija sħuna. U Ġesu għajjien kif kien bil-mixi kemm hu sabiħ dan id-dettall. Rari nsibuh fil-Vanġelu, xi kultant lil Ġesu nimmaġinawh Superman, veru jew mhux veru. Lanqas ħin ma kien ikollhom biex jieklu u jien ngħid f'qalbi sa huwa mur ġibni nagħmel xi 3 ijiem ma nikolx ħabba n-nies. San Ġwan jagħtina dan id-dettall illi fostant affarijiet jurina l-umanità ta' Ġesu. Għajjien kif kien minħabba l-mixi għad bil-qiegħda mal-bir ta' Ġakob. Sakemm id-disċipli marru shopping, marru supermarket ta' Sikem jew ta' Sikar biex ikollhom x'jieklu. Kien l-ofsinar Ġesu għad bil-qiegħda. Żewġ dettalji li nerġgħu insibuhom bħalma nafu fir-rakkont tal-Passjoni. Ftit qabel, almenu skont il-Passjoni ta' San Ġwan, ftit qabel ma Pilatu jerħi lil Ġesu biex jaħduh fuq il-Kalvarju biex isalbuh, Ġesu ħareġ lil Ġesu fil-Pretorju u jekk nittraduċu kif għandna nittraduċu, mhux hu għad bil-qiegħda fuq it-tron tal-imħallef, qiegħed lil Ġesu bil-qiegħda u lin-nies qalilhom ecce homo, hawn hu il-bniedem. Kien l-ofsinar. Ġesu kien bil-qiegħda. U allura ma nistgħux ma ninterpretawx dan id-dettall xkejken bikri fil-Vanġelu ta' San Ġwan għax għadna kapitlu 4, bħala li għandu mhux b'din il-ħaġa biss, kollegament strett mal-opra tal-fidwa. Ma dak illi Pilatu qiegħdu bil-qiegħda iddikjaraħ bħala il-bniedem ecce homo u mbagħad bħalma nafu mir-rakkont tal-Passjoni li jekk Alla jrid
nisimgħu fil-ġimgħa l-kbira war l-ofsinhar jerħieħ f'idejn il-lut u f'idejn is-soldati biex jiġi mislub fuq il-Kalvarju. Hemm toma tal-passjoni. Għalhekk imbagħad lejn l-aħħar tal-Vanġelu biċ-ċoħra tal-jigsaw puzzle x'in jiġu lura id-dixxipli barra l-istaġbu jaraw jitkellem ma' mara. Rabbini kienu super konservattivi, għajb għalik jekk tinstab titkellem ma' mara miż-żewġa, u din kienet mhux miż-żewġa darba bħalma nafu, kellha litanija ta' rġiel, almenu skont qed neżaġer ma skont ir-rakkont kienet ma' 6 irġiel almenu. Għajb għalik tkun misħut jekk kien tieqaf titkellem waħdek ma' mara miż-żewġa. Terġgħu tgħid Ġesu kien rabbi, kien mallem, kien meqjus bħala mallem, anki l-fatt li jedna ftit ilu li qatt bil-qiegħda hija l-pożizzjoni mhux biss tal-ejja u ta' sħana tal-ofsinhar, imma l-pożizzjoni tal-imgħallem. Ekku Ġesu aktar il-qudiem meta jiġu d-dixxipli jitkellem mir-rieda ta' missieru l-ikel tiegħi u li nagħmel ir-rieda tal-missier. Li ntemm l-opra li tani nagħmel li smajna fil-Vanġelu ftit ilu. U x'kien l-ikel ta' Ġesu? X'kienet ir-rieda tal-missier fl-aħħar mill-aħħar? Illi jingħata l-bnedmin kollha. Illi jingħata għalina. Hija ssija skont San Ġwan, tafu li San Ġwan spiss jitkellem mis-sija anki f'dan il-Vanġelu tiġi sija u issa ekku għandna allużjoni oħra għall-passjoni, għall-lotja ta' Kristu illi setet tagħmel possibbli kif sejrin naraw illi Ġesu jagħti l-ilma veru, l-ilma li jaqta' l-għaġġ. Kien l-ofsinhar, sija tad-dawl, nerġa' nirrepeti li l-nifsi, allura sija tar-rivelazzjoni. Ġesu jinqeda bil-ġrajja sempliċi ta' dialogu ma' mara u terġa' tgħid ma' mara Samaritana biex jirrivela lilu nnifsu. Biċ-ċoħra mill-jigsaw puzzle. Ġesu jwiet l-ilma ħaj, u intom tafu daqsi żgur, ma tixkum xi professur tal-Bibja biex tiftakar mhux biss fl-importanza tal-ilma kullimkien. Kullimkien. Ma nafx jekk taqrawx ċertu artikli u xek, ma snin ilu kien ħareġ ktieb anzi mhux artiklu, illi jgħid li l-gwerer li ġejjin kollha se jkunu minħabba l-ilma, ħabba nuqqas ta' ilma. Ġifieri apparti dil-ħaġa l-importanza tal-ilma, għax l-ilma huwa ħajja. Mintom tafu li spiss l-ilma fl-Iskrittura u anki fit-tradizzjoni ġudajka isir simbolu ta' xi ħaġa aktar profonda. Fenna fien. L-ilma huwa simbolu tal-għaġġ għal Alla. Alla huwa l-ilma ġieri. Tiftakru dik il-kelma qawwija pereżempju, għax hemm ħafna, barra s-salm li kantajna. Dejjem timpressjonani pereżempju dik il-kelma ta' Ġeremija li jgħid lil poplu infidil, intom ħaffirtu għalikom bjar li ma jżommux ilma biex tbettu minni Alla l-għajn tal-ilma ġieri. Allura spiss fl-Iskrittura l-ilma huwa is-simbolu tal-ħajja ma' Alla.
ta' Alla preżenti fl-istorja tal-bniedem. Ir-rabbini ta' żmien Ġesu, nġib żewġ eżempji, ħafna drabi inqdew bis-simboliżmu tal-ilma biex jindikaw il-kelma tal-Alla, it-Torah, kemm hi sabiħa. Il-kelma ħajja ta' Alla, it-Torah, huwa l-ilma ġieri li jint tixrob minnu biex tieħu l-ħajja. Rabbi Akiba kien jgħid tixrob u jerġa' jaqbdek l-għaġġ, tixrob u ma tixbax, tixxennaq li tixrob minn din lajn tal-ilma ġieri. Terġaw tgħid kemm fl-Iskrittura u forsi hawnhekk illi San Ġwan u xekk huwa proprju f'da sens jidirli jien li San Ġwan juża s-simboliżmu tal-ilma f'din il-ġrajja. L-ilma huwa sinjal tal-Ispirtu ta' Alla li jagħti il-ħajja. Ar-rabbini għall-Iskrittura ma jitkellmux mill-Ispirtu Santu kif nafuha aħna, ma huwa l-Ispirtu ta' Alla. Fil-waqt li Ġesu tiġà f'din is-silta tant sabiħa, tiġà qed jitkellem mid-don tal-Ispirtu Santu illi kellu jingħata frott it-twettieq tar-rieda ta' missieru. Ftakru ftit id-dettalji żgħar fil-Passjoni skont San Ġwan. Kollox mitmum. Ir-rieda tiegħi u li nagħmel ir-rieda tal-missier intemm l-opra tiegħu. U Ġesu, dettalji ieħor, raħa l-Ispirtu tiegħu. U l-Ispirtu Santu li diġà qed jiġi effuż fuq il-bnedmin frott il-passjoni ta' Ġesu. Id-demm u l-ilma li joħorġu mill-kustat tiegħu u l-Ispirtu Santu li jgelgel mill-kustat miftuħ ta' Ġesu. L-allużjonijiet huma importanti. Ġesu jitkellem minn ilma ġieri, ilma li jagħti l-ħajja, ilma li jsir għajn illi jwassal sal-ħajja ta' dejjem, l-Ispirtu Santu. Meta jiġu d-disċipli u jinkwetaw għax Ġesu ma kielx u xi ħadd ġablu xi qassata tal-ġbejniet, Ġesu jagħmel diskors sabiħ, jitkellem fuq il-ħsad min jiżra u min jaħsad. Probabilment dan id-diskors intom tgħidu li fadal 4 xhur oħra għal-ħsad, għandna allużjoni għal-festa l-udija ta' Xavuot, il-festa tal-ħsad, il-festa tal-oti tat-Torah, il-festa tal-oti tal-ilma ħaj, il-festa tal-oti tal-Ispirtu tal-Alla li mbagħad għalina l-insara issir il-festa tal-Pentekoste tal-oti tal-Ispirtu Santu. Araw Ġesu l-allużjonijiet biċ-ċoħra din tal-jigsaw puzzle biex nifmu dan il-Vanġelu tan sabiħ. Ġesu fil-verità qed jitkellem mill-Ispirtu tal-Alla. Tiġ naqdu fl-imkien dawn il-biċċiet, mod sempliċi ħafna. Hemm ħafna biċċiet oħra, ovvjament tista' tibqa' sejjer sa nofs il-lejl dan il-Vanġelu daqs kemm murik. Tiġ naqdu l-biċċiet. Għandna l-istorja ta' mara illi ssir simbolu tagħna li nfittxu illi nimlew, illi naqtaw l-għaġġ tagħna għal Alla. Indunajtu fid-dialogu li smajtuh il-lejla, smajtuh fil-qudiesa. Indunajtu kif ftit din il-mara Ġesu jiftħilha qalba għad-don tal-fidi.
L-ewwel stage, reazzjoni kważi negattiva. Għatini nixro, int ludi biex taxxaqa, mhux biss raġel, imma ludi titlobni x'nixrob meta Ġesu jweda meta jgħidilha kieku taf id-don tal-Alla u minnu dak li qiegħed ikellmek kieku int kont tgħidlu jagħtik il-maħaj int asbar miel m'għandek. Kien ikollhom dawn il-portable buckets tal-ġilda, veru mhux biċċajn, li kienu jitwomu mbagħad fil-vjaġġi jaslu fejn l-ilma jiftħuh asbar miel m'għandek. Hemm kważi stmerrija illi ovvjament huwa l-ewwel reazzjoni tal-mara illi mbagħad jinbidel ftit. Għatini minn dan l-ilma ma kienx fehmet ovvjament x'kien qed iweda Ġesu, kien qed tippretendi illi tiffranka l-kedda illi timxi minn dara sal-bir terġgħu tgħid hawn min qal s-soltu n-nisa kienu jmorru kmini filgħodu għall-ilma u xekk. U kienu jdumu ftit għax kienu jgħidu kelma bejnietu. Tiċċajta l-irġiel jitkellmu aktar minn nisa ra taħsbu. Għal xi raġuni din kienet tmur f'nofsinhar, min jgħid ovvjament forsi ma tantx kellha storja feliċi u kienet forsi tiddejja hawnhekk qed nużaw l-immaġinazzjoni però m'għandniex eruq l-iskrittura tiddejja li n-nies jgħidu fuqha jew fessu minn wara dara, whatever. X'in Ġesu jweda dan l-ilma illi jekk tixorbu ma jerġax jaqbdek l-għaġġ, anki jekk ma femitux, anki jekk aċċettat dak li kien qed jgħid fuq livell purament pragmatiku, nifranka l-ġej u sejjer, għatini dejjem minn dan l-ilma. Għandna eku ta' diskors ieħor, kapitlu 6 fuq il-ħobs tal-ħajja, jien nagħtikom ħobs li bih ma jerġax jaqbadkom il-ġuħ, n-nies ovvjament għas-Samaritana hekk sewwa għatina dejjem minn dan il-ħobs. X'in Ġesu mbagħad jitkellem fuq l-istorja tagħha mhux sejjaħ lil żewġek. Jisu Ġesu jmiss ferita ta' din il-mara. U kellna nitħattu b'mod umani, hija mara li fittxet l-imħabba, żgur mhux forsi. Bilaċ imle bilba l-imħabba. U jista' jkun jien ma nafx ġara il-Vanġelu ma jgħid xejn u hekk. Imma dejjem baqgħet ħalqa niexef. M'għandix żewġi, sewwa qed tgħid Alla. M'għandek żewġek, inti żewwiġt 5 darbiet u r-raġel li għandek miegħek mhuwiex żewġek. Ovvjament, meta ssibet ruħha fil-verità, ovvjament titqis lil dan il-bniedem mhux biss ludi kwalunkwe u anki b'sens negattiv, imma bħala sinjur għatini dejjem minn dan l-ilma. Int profeta. U malli tgħidlu int profeta, teqleb id-diskors, qisu bħal donna teqleb id-diskors. Ma rriditx aktar diskors fuq l-irġiel tagħha, imma fil-verità id-diskors jinqeleb fuq l-għaġġ għal Alla. Fejn għandna nqimu lil Alla? Mis-Sirijiet naqimu hawn fuq l-Olja Gariżim. Imbena tempju, intom qridtuhunna, erġajna bnejnieh. Storja twila anki fit-tempju fuq l-Olja ta' Gerizim. Intom tgħidu illi fuq l-Olja ta' Ġerusalem. Il-famuża kwistjoni reliġjuża taħraq bejn il-Lut u s-Samaritani kifet fil-bidu illi kienet ħajja ħafna anki fi żmien Ġesu u baqgħet ħajja anki fl-ewwel 3 sekli tal-istorja tal-Knisja fl-art imqazza. Għattiġi sija u issa
illi l-Alla laf Ġerusalem u lanqas fuq din l-olja, imma l-Alla inqimuh fl-ispirtu u l-verità kemm sabiħa. Għax Alla nies bħal dawn ifittex Alla huwa spirtu u l-qima li tingħata lilu bil-fors tingħata fl-ispirtu u l-verità. X'jiġifieri, kieku kellna nissemplifikaw. Ġesu frott il-passjoni tiegħu kellu jwiegħed u jagħti l-ilma ħaj, kellu jagħti l-Ispirtu Santu. Dawk li kellhom jemnu fih, kellhom jirċievu l-abbundanza tal-Ispirtu Santu. Jien ma nafx hekk għadtux attenti għat-tieni qari tal-Qudies għallum kien hemm iċ-ċavetta biex nifhmu il-Vanġelu. Meta San Pawl ir-Rumani jgħidilhom l-Ispirtu Santu issawwab fi qlubna. Hemmu l-ilma ħaj. U l-Ispirtu bis-saħħa tiegħu nista' lill-Alla inqimu fil-verità bħala missier, Abba missier. U għall-Ispirtu li nirċievu illi jaqadna miegħu biex narfu lill-Alla l-veru u mhux il-ħafna allat li spiss noħolqu mingħajr l-Ispirtu Santu, mhux il-ħafna allat li spiss noħolqu fuq ix-xbija tagħna, imma l-Ispirtu Santu jarrafna lill-Alla veru il-ħaj, il-missier ta' Sidna Ġesu Kristu, u bis-saħħa tal-Ispirtu Santu nista' nqim lill-Alla verament fl-Ispirtu u l-verità. L-aħħar ħaġa, kemm hu sabiħ l-għeluq tal-Vanġelu, kemm hu sabiħ. Is-Samaritana li tmur ix-xandar dak li qalilha. Mur ix-xandar dak li qalilha, speċjalment dik l-aħħar kelma. Ir-rivelazzjoni sħiħa li Ġesu jagħmlilha. Meta jitgħidlu meta jiġi l-Messija, il-Kristu, jgħidilna kollox kif inhu. Jiena li qiegħed nitkellem miegħek. Xi ġmiel. Forsi ma ċċettatux bħala l-Messija, imma Ġesu kien messila qalba u x'int tmur ix-xandar lis-Samaritani din id-darba bla mistija ta' xejn. Qalli kull ma għamilt. Tgħid forsi dan il-Messija kemm hi sabiħa. Ftit qabel ma ħriġt kont qed nitkellem ma' Dun Ġerri fuq ikona sabiħa immens illi jien rajta Ġerusalem, is-Samarija. Tafu x'inhuma l-ikoni, ovvjament li tafu, li jġibu lil Ġesu bil-qiegħda bir-romblu tal-kelma tal-Alla fidu. U mbagħad in-naħa l-oħra jġibu l-mara bil-ġarra rasa l-isfel ġifieri vojta, imma sejra lura r-raħal bir-romblu tal-kelma f'idejha. Xi ġmiel. Messita l-kelma ħajja Ġesu. U issa anki jekk forsi ma rfitux 100% min kien, tmur is-Samarija, tmur ir-raħal tagħha, Sikar, ix-xandar l-esperjenza tagħha. Tanti li qanqilithom is-Samaritani din id-darba mhux talli ma ċċettawh, ma talli talbuh jibqa' magħhom, u baqa' jumejn magħhom, u mbagħad joħorġu b'dik l-istqarrija mhux għax qedtilna int, imma għax aħna rajnieh u smajnieh. U mhux biss rajnieh u smajnieh, u sirna nafu li dan tassew u s-Salvatur tad-dinja. Konklużjoni.
kemm għandna bżonn noqogħdu bil-qiegħda ma' Ġesu mal-bir ta' Ġakob. Kemm għandna bżonn nisimgħuh. Ma rridx inkun negattiv ma ħanerġa' nġib quddiem għajnejja dik il-kelma ta' Ġeremija hija l-istorja ta' tant forsi anke aħna ma tant ħutna llum. Ħaffirtu għalikom bjar li ma jżommux l-ilma u tbettu minni lajn tal-ilma ħaj. Tindunaw il-bniedem tal-lum laċċa l-ispiritwalità hemm qiegħed. Imma kemm spiss niddeturpawh, nixorbu il-lebliba għall-karriera, għall-flus li nidru li nkunu aħjar minn ħaddieħor, il-protagonizmu. Nfittxu spiritwalitajiet aljeni li spiss ma jagħtux il-vera libertà. Din l-aktar ħaġa li tinkwetani almenu jien wieħed minn dawk is-saċerdoti li kelli ħafna persuni li esperimentaw mijiet ta' tipi ta' spiritwalità, l-famuża New Age u xejn tfittex f'spiritwalitajiet li fl-aħħar mill-aħħar huma mlaqmin fl-egoizmu tal-bniedem, fil-protagonizmu li tkun Alla ent. Kemm għandna bżonn, kemm għandu bżonn il-bniedem tal-lum, kemm għandi bżonn nitkellem minni, noqgħod bil-qiegħda mal-bir u nixrob l-ilma ħaj li spiss tiġi mogħtija lili permezz tal-kelma ta' Ġesu, l-Ispirtu li jiġi msawwab fuqna anki permezz tal-kelma qawwija ta' Ġesu. Għandi laċ mulej, ruħi għaċċana għalik, mulej Alla tiegħi. Ejjew issa nagħlqu dan il-mument billi flimkien nitolbu il-missierna. Kanta. Missierna li inti fis-smawit jitqaddes l-isem tiegħek. Jitqaddes l-isem tiegħek. Tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-samajk dafna. Obsna ta' kuljum. Ħati illum affirma id-dnubi tagħna frinna id-dnubi tagħna
علينا لا دهلنيش لا تجري تسهلسنا من كل داري لسيرنا Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, Missier, Liban u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irrodu ħajr lill-Alla. Shmara, shmara tamhaba, shmara ta'il mafris uhai. Shmara, shmara tamhaba, shmara jitħarreb Ġesu Kristu xmara tamħa. U b'dak l-innu tal-aħħar illi jerġa' jfakkarna f'din it-tema sabiħa tal-ilma illi tokkupa post tant ċentrali fil-liturġija tal-kelma tal-lum, naslu fit-tmiem din ix-xandira diretta. Wassalnilkom lezzju divina mis-santwarju ta' Pinu fl-Arp Għawdex minn Patri Marcello Ghirlando, propju fuq il-Vanġelu ta' Ġesu u s-Samaritana. Ejjew nibqgħu dejjem bilanċ għal din il-kelma ta' Ġesu li hija kelma li tagħti il-ħajja lil maġiri illi tassew jgħajjex il-ħajja tagħna tansara. Għandna nixtiequlkom ġimgħa mill-isbaħ, it-tielet ġimgħa fi żmien tar-Randan, nagħtukom appuntament għal bħallum ġimgħa fl-istess ħin sa dakinhar il-lejl it-tajjeb il kulħadd.